F'dawn l-aħħar 218 sena kienu rrappurtati 11 każ ta' omiċidji f'każijiet li l-ulied qatlu l-ġenituri tagħhom. B'kollox każijiet simili hemm 11 mill-1800 sal-ġurnata tal-lum. 7 minn dawn il-każi l-akkużati nstabu ħatja tar-reat, filwaqt li 2 oħra ħarġu liberati u 2 għad m'hemmx deċiżjoni tal-qorti dwarhom. Każ li seħħ fl-2002 kien hemm akkużi kontra Raffaell Għaxa li kienu li qatel lil missieru filwaqt li fl-2005 inqatet is-sentenza tal-qorti favorih minħabba li kien ingħad kif kien qed jaġixxi biex jiddefendi lilu nnifsu. Min-naħa l-oħra, kawża oħra fil-qorti f'każ ieħor li seħħ fl-2008 għadha ma nqatatx hekk kif it-tifla tal-vittma li dak iż-żmien kellha 15-il sena tinsab akkużata bil-qtil ta' ommha. L-iktar każ riċenti dak ta' 23 ta' Lulju, Kevin Mikallef ta' 42 sena rrapportaw stess dak li wettaq lill-pulizija li filwaqt li kien f'argument ma' ommu Titu aggredjon permezz ta' arma li taqtaw bil-ponta bit-tnejn li huma jmutu fl-istess jum. Sa issa għadu ma tressaqx il-qorti. Minn dawn 11 l-omiċidji, 6 mill-vittmi kienu missirijiet, filwaqt li 5 l-oħra kienu ommijiet. Buħut mill-każijiet kienu volontari u oħrajn saru b'mod involontarju. Hemm każijiet li saru b'mod aċċidentali fosthom hemm dak li seħħ fl-1928 ġewwa Raħal Ġdid, meta Andrea Karwana ta' 27 sena qatel l-ommu b'rivolver wara li laqat il-grillu. Li żar akkużat li nstab ħati ta' qtil ta' ġenitur tiegħu huwa Tony Borx ta' 17-il sena li flimkien magħhom qatel lil missieru Giuseppe fl-1865. Meta kumparat mat tipi ta' omiċidji oħra, dawn it-tip ta' omiċidji huma rari.